F'attività relatata ma l-jum internazjonali ta' n-nisa, nġabet l-isem ta' l ugwaljanza n-nisa ja' opportunita ta' progress tal kulħat Miexil muskat saħet li wasa li żmien li tispiċa l mentalita tal-passat li post il-mara u għaddar. Ija għalet li għal-kem pajizna duf situazzjoni fejn n-nisa jisibu diffiċli li jisibu bilanċ bejn il-familja u xol, xorta għandu jisir sfort sa' biex dawn jamlu progress fi dinja ta' xol, speċjalment iktar min qabel tinata għajnuna istat li l dawn Miex il-muskata mnet referenza diretta l dawk it-fajliet li wara snin ta' studju ma jibqaw xie pratika u l-professjoni ta' xom li kolom it u kif dan ma jinx li nisa javvanza u fil-soċjeta. Minnaħa ta' għal ministru Helena dan li saħet li li nugwaljanza jgħal bazi ta' diskriminazzjoni bejn is sessi Jgħat kelme dwar il-violenza domestika li hija waħda mill-akbar sfidi li jgħaffaċ in nisa u referiet għal istudju ta' aġenzija ta' drittijiet fundamentali fra li wera li fl-Europa ġew irrappurtati eluf ta' każijiet ta' violenza u dawn il-figuri jeskludu numru sostanzjali ta' vittmi li jibqgħu ma jirrapportawx l-abbuż li sofrew l-autoritajiet. Il-Ministru saħet li il sa ma jistax ikun hemm progress tal-ugwaljanza bejn is-sessi jekk il-problema ta', il jek il ta violenza fuq in-nisa ma tiġix fit -mima. Indirizzat li dawk prezenti u wkoll l-Ambaxxatriċi tal-Awstralja Jane Lambert li fahret li l-gvern tal-inizjattivi li qed juhu favur aktar agħwaljanza bejn is-sessi, fostom kif ġew appuntati ż-żewġ nisa bħala membri tal-ġudikatura kif ukoll in-nomina ta' mara għall-kariga ta' President tal-Repubblika.